Nissuktaw fil-ħidma mbirka, jibqa' demkom jiġrisħu. Għal għandek ħataqa, għal ħataqa. Basket. ċina. Javier, jara xikxina u kemm sabiħa pro. Jaf bħalissa qegħdin tgħidu imma dawn min huma. Sakemm il-kandidati marru għall-attività politika, Tony, Joyce u Pauline ħadu ħsieb li lestu lill-kandidati tagħna ikla bnina biex jieħdu l-aħħar ikla flimkien qabel jintemm il-kamp. Ħanibdew nippreparaw il-fardala. Isam kajin. Hek? Issa bil-mota xem il-bajta. Il-bajt. L-affarijiet. X'ħat għamel illum, pupa? Fejn kisja? Wow! Inti kollu s-sawu. Tizzajra, Tizzajra. Tu? Francesca u Aurora l-bira. Ara, da sar tabib dal-ħodu. Bit-tabib dal-ħodu. Ara, di allora. Ej! Bus il-mobile, li, hu għet bus il-missier, hu. Nara sa fej ħajġilik il-ħaj kan nar 16. Meta tintel għal-borma għal 16, kan nar 16. Biex laj kan nan jiqes. Għazzejiet ħafna biex ma narmu xie. Għadna rridu namu 26. U għadalat kan ta' xinita. Ma nafx nozza 26, t-nej. Le, għadil ma t-tfixke. Ejħalli tkun taf li għamil tu għazakti, 8, 9. Ma jmux iġi ħazinu neqajjen. Għandkom platti jizjiet. Għamnek għamil niswamilna stepstur. Jien nemmen il-soċjetà tagħna hija waħda parteċipattiva. L-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju se jiffurmaw il-futur ta' pajjiżna. Qudiemi hawn id-9 kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Nħobbhom l-appoġġ kollu tagħna, kull wieħed u aħjarinkom. Grazzi tal-ħidma kbira li qegħdin tagħmlu biex timbuttaw il-qudiem il-messaġġ tal-partit.
ħaniprova. Maniġjajt. Issa ħanirranġom, hija l-managed. Issa, kemm innizilhom naqrek, għax jiena nħobb nirranġom il-fjuri ta'. Nħobb nagħmel il-fjuri. għax Vera ta'. tifranka l-ġnien hija. Fattieli l-istruzzjoni tiegħi. Sparazza birik. Għaliex raġuni farġu. Mawx. waslu. ċanna preparat? Li għanna s-soppa tal-arbla, kif kienet tagħmel għannanna, dik għandha xi żmien ta' 80 sena, u dik fija storja fuqha, għalhekk jgħidula s-soppa tal-arbla, għax dik meta kienet imut ir-raġel ta' waħda mara u jkella 5 tfal, ma kienx ikella pensjoni, ma kien ikella xejn. Tittex blitu għal-nies kienet toħroġ bil-borma, minni tija bajda xkulħat tirrabbi t-tijiex, minni tijek, u minni tijek, u tmur tagħmilhom borma. U semmejnija s-soppa tal-arbla l-Maltin, semmew s-soppa tal-arbla. U bnina tagħmlek b'saħħtek jien għadni narfa kantun kbir. Bija, l-ma tatni xeħ, ma għal isma xeħ. Xieġmil għanna. Thomas aħjar wieħed għax għandim kull il-kien. Grazzi ħafna. Proset. Thank you. Grazzi. Nejn, tidher tajba ħafna di, Issa tkun taf li tikolla. Grazzi, Sur Tony. Well done. Proset lilkom ukoll. Rosetton. Kif
Ħbieb, dan il-kamp wasal fit-tmiemu. Proset u grazzi. Nittamaw li musen nibatukom lura d-dar traumatizzati. It-tluq tagħkom huwa importanti għalina. Tiftakru kif wasaltu u n-numru li tajnikom u qatt smajtu l-espressjoni kif tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar nista' ma nkomplixux. Min wasal l-ewwel nhar il-ġimgħa jista' jipproċedi lejn il-bib ta' barra u jwassal l-aħħar ħsibijiet tiegħu jew tagħha u nibqgħu sejrin hekk sakemm il-persuna li waslet l-aħħar tagħmel il-ħruġ tagħha finali. Min qalbi nawguralkom aktar ħidma u aktar suċċessi għalikom, għal pajjiżna u għaċ-ċittadini Maltin u Mawċin. Saħħa u sliem. Grazzi l-organizzaturi ta' din l-avventura li kellna. Kienet esperjenza mill-isbaħ, konna tim maqut, nemmen li wara dawn l-aħħar jumejn sirna tim aktar maqut, mimli b'aktar enerġija. Dawn it-3 tim tal-kamp kienu sbieħ ħafna flimkien, naħseb u rietu wkoll kemm aħna maqudin bħala Partit Laburista u laqda li hemm bejn il-kandidati. Fl-aħħar mill-aħħar minkejja differenza ta' bejnietna għandna interess wieħed l-interess nazzjonali. Nkunu fejn nkunu u nkunu ma' min nkunu, sir nixbu dejjem ħabel wieħed għal Malta tagħna. Hija ġurnata importanti biex ikun hemm kontinwità f'dan il-pajjiż. Importanti li tkomplu tissapportjaw lilna. Hawn 9 kandidati eċċezzjonali u għalhekk importanti li fit-8 ta' Ġunju tmur u tivvota lil kandidati kollha Laburisti. Aħna tim wieħed u sejrin bħala tim bħala Partit Laburista. Id-disa li aħna taqadna xi ħaġa li hija importanti. Naħdmu favur Malta. Lesta li naħdem għalik u għall-familja tiegħek. Aħna se nkunu hemmhekk għalikom, però nitlobkom biex fit-8 ta' Ġunju tkunu hemmhekk għalina. Issa jmiss li int tagħmel il-parti tiegħek. Mur u vota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Fit-8 ta' Ġunju għażel lil min iridlek il-ġid, għażel lil Partit Laburista u lil kandidati kollha tiegħu. Ċaw ċaw. Tlaqna biex nagħmlu.